Il-miżuri li ħabbar il-Gvern fil-budget ta' tnejn li għadda se jgħinu biex is-sena d-dieħla Malta jkollha tkabbir ekonomiku ta' 5%, miżuri konkreti favur ekonomija b'saħħitha. Għal dan l-ekonomista tesperjenza u lettur tal-ekonomija fl-Università ta' Malta, Dr. Philip von Brockdorf, fejn madan l-istazzjon spjega kif il-budget għas-sena 2021 seta' jinnota miżuri b'saħħithom għan-nefqa infrastrutturali, settur b'saħħtu li se jgħin fl-istimulu tal-ekonomija. Nefqa infrastrutturali tajnu wkoll ovvjament biex tiġġenera attività ekonomika. Ġifieri, naturalment ukoll hemm miżuri oħra fosthom l-estensjoni fil-tnaqqis fil-boll fuq ix-xiri u l-beħ ta' proprjetà. Naħseb li ukoll għandha tgħin ukoll biex settur li wera li huwa reżiljenti ħafna fiċ-ċirkostanzi minħabba ovvjament l-reżiljenza tiegħu baqa' għaddej b'ritmu ekonomiku, b'ritmu ta' attività ekonomiku b'saħħitha ħafna. L-ekonomista rinomat faħħar ukoll miżuri oħra bħal dawk tal-vouchers tal-100 li wkoll mistennija jinjettaw flus li se jħallu impatt pożittiv fuq l-ekonomija Maltija is-sena d-dieħla. Il-Gvern ukoll qed jara kif jinċentiva wkoll il-konsum ukoll. Anke s-sistema tal-vouchers il-ġdida wkoll għandha tgħin ukoll biex permezz ta' cash injection kif ukoll l-effett dak li seħħ il-multiplier effect isir ovvjament stimulu għal konsum u allura ovvjament ikollha impatt ukoll pożittiv fuq l-ekonomija. Dr. Brockdorf semma wkoll il-Fond Ewropew ta' 220 miljun euro għall-irkupru kawża tal-pandemija fejn spjega kif il-Gvern Malti issa għandu opportunità li jimraħ fil-qasam teknoloġiku u jsaħħaħ qasam ieħor b'saħħtu f'Malta. Importanti il-Gvern jibda jaħseb minn issa kif se jutilizza dawk il-fondi, partikolarment fl-oqsma tal-ekonomija diġitali, li allura tgħin ukoll biex iżżid il-produttività fl-ekonomija tagħna, tagħmel aktar ukoll reżiljenti u ovvjament toffri wkoll opportunità ta' investiment innovattiv u ġdid.